L-istorja hija x-xempju tal-futur. L-istorja turi bil-provi kemm il-Partit Nazzjonalista fis-snin kollha tiegħu fil-Gvern kiseb riżultati kbar għal pajjiżna. Dan qalitu Josiane Cardona Gatt, kandidata tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali, f'intervista ma' dan l-istazzjon. L-avukat Josiane Cardona Gatt għandha 31 sena u ilha 2 snin u nofs miż-żewġa lil Pierre. Għandhom tarbija ta' 4 xhur, Andre. Cardona Gatt ilha għal dawn l-aħħar 7 snin taħdem bħala avukata u bħala passatemp tħobb tpinġi taqra u ssajjar. L-ewwel nett staqsejniha għaliex għażlet lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien il-partit li offra d-dinjità lill-poplu Malti, li ħadem għall-istudent, li għen lill-żgħażagħ u lin-nisa fil-kamp tax-xogħol u naħseb huwa l-unika partit li verament jirrappreżenta l-ideali tiegħi. Cardona Gatt ilha mill-2006 kunsilliera ta' Birkirkara. Fl-elezzjoni ġenerali li jmiss se tkun qed tikkontesta għat-tieni darba tagħha fuq l-ewwel u 8 distrett. Hi qalet li qed tagħmel dan għax dejjem emnet fil-partit. Jiena dejjem emmint fil-Partit Nazzjonalista u minkejja l-awt forsi li għaddejna minnu daw l-aħħar ftit, nemmen li l-Partit Nazzjonalista huwa partit kbir. Huwa partit kbir għaliex dejjem ħaddam fih esperjenza, żożija u intellettwalità li isarrafhom fajnuna lejn il-poplu Malti. Jekk tkun eletta, Cardona Gatt qalet li trid taħdem f'dak li iktar tista' tikkontribwixxi fih. Il-background tiegħi, speċjalment il-background legali li għandi u ovvjament l-ambjent soċjali li tlajt minnu bih jiena, ovvjament kollhom impatt enormi fuq l-aġir tiegħi. Ovvjament nixtieq li jekk inkun eletta noffri l-skills tiegħi bl-aħjar mod possibbli, allura ovvjament kieku nixtieq naħdem f'kampijiet legali, familjari, soċjali. Għal din il-kandidata l-istorja turi tassew minnu l-Partit Nazzjonalista. L-istorja hija xempju tal-futur. U jekk wieħed iħares lejn l-istorja tagħna bħala partit, naħseb li dejjem kellna riżultati kbar. Nemmen li mhux dejjem huwa faċli tikkuntenta lil kulħadd, però nemmen li l-Partit Nazzjonalista kien dejjem dak il-partit li wassal li dak li wiegħed wettaq. Gabriel Ellul, Net News.